Żgħażagħ sa taħt 30 sena se jkunu jistgħu jirritornaw il-liċenzja tagħhom biex jirċievu għotja ta' 5,000 euro fis-sena għal 5 snin. Fl-istess waqt se jibqu fis-seħħ il-grants għal karozzi elettriċi, l-iskema l-iskrapjar tal-karozzi u se jidħlu fis-seħħ għotjiet ġodda għal min jixtru mutur u għal min jiddeċiedi li jneħħi l-liċenzja biex flok karozza juża mutur. Min jagħmel dan se jirċievi għotja ta' 1,500 euro fis-sena. F'aktar miżuri li joqtu l-ambjent u l-infrastruttura mħabbra fid-diskors tal-baġit, il-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana semma l-estensjoni ta' skemi għall-enerġija rinnovabbli fid-djar residenzjali, fosthom għal pannelli fotovoltaiċi u l-ħażna tal-enerġija rinnovabbli. Għal ukoll fis-sena li ġejja se tissokta l-ħidma biex il-karozzi tal-linja Fawdex ikunu kollha jaħdmu bl-elettriku. Elenka għatta proġetti kapitali li qal mistenni jsir progress fuqhom fosthom Vjalli Reħan San Ġwan, Triq Sant'Anna fil-Furjana, il-parkeġġ taħt l-art f'Bormla u s-Sustainable Innovation Hub f'Birzebbuġa. Fl-istess waqt semma li se jitnieda proċess ta' analisi tas-suq għal proġett f'Taslima biex f'din il-lokalità isir proġett ta' spazju miftuħ parkeġġ taħt l-art. Fawdex qal li se jitwettaq il-proġett ta' Victoria Park. Semma wkoll il-proġett tal-promenad f'Birzebbuġa u sejħa għall-offerti biex tittaffa l-problema tal-arar f'Birkirkara. Qal li nsab fi stadju avvanzat ix-xogħol biex toħroġ sejħa għall-pubbliku għall-iżvilupp ta' Selmun Palace u Fort Campbell fejn se jinħolqu spazji pubbliċi. Fl-istess diskors huwa ħabbar li l-eko kontribuzzjoni mħallsa mit-turisti se titla' minn 50 ċenteżmu għal euro u 50 ċenteżmu kull lejl.